It-traċedja li ġrat il-ġimgħa l-oħra f'Paċiville fakret fil-kollass tal-bini fil-Ħamrun lura f'Marzu tal-2020, avveniment li wassal għal mewt ta' Mirjam Paċ. Dakinhar ukoll il-proċess ta' twaqqih seħħ mingħajr ir-rapport tal-Geology. Fi kliem il-Kamra tal-Geology, il-kollass tal-blokka Tanja Flats seħħ minħabba li punti fil-bini fallew, xhieda ta' falliment min-naħa tal-BCA. Bil-Kamra tal-Geology tesprimi tħassib tagħha u tfakkar li l-BCA hija awtorità li ġiet stabilita propju sabiex tevita traġedja bħal din milli tiġri. Il-Kunsill tal-Kamra tal-Geology enfasizzat il-fatt li l-BCA għal darb'oħra qed tkompli tonqos milli tirrikonoxxi lil Kamra tal-Geology bħala stakeholder fis-settur tal-bini u l-kostruzzjoni. Intqal ukoll illi kontinwament il-BCA qed tirriġetta lil membri tal-Chamber fil-Kunsill Konsultattiv tal-Bini u l-Kostruzzjoni. Barra minn hekk, il-Geology jemmnu li l-awtoritajiet għandhom ikunu proattivi u innotaw kif m'hemm l-ebda evidenza li turi li kien hemm investigazzjoni tal-art. Aħseb wara rapport ġeoloġiku tas-sit f'Paċiville biex xogħol ta' twaqqih isir xorta waħda. Il-Kamra tal-Geology rrimarkat ukoll kif din it-traċedja f'Paċiville tixħed dawl fuq il-bżonn ta' riforma fis-settur tal-bini u l-kostruzzjoni. Riforma li essenzjalment għandha bżonn tinkludi u tisma' il-professjoni kollha. Il-Kamra tal-Geology fi stqarrija ikkonkludew li l-Gvern għandu bżonn jimplementa ir-rekomandazzjonijiet li hemm fir-rapport Jean Paul Sofia fejn kien intqal illi tip ta' iskavar jeħtieġ li jsir wara rapport ta' ġeologu. Aktar dewmien fl-implementazzjoni ta' dawn ir-rakkomandazzjonijiet ma jkunu xejn ħlief aljenazzjoni tas-sigurtà pubblika, stqarret dan il-Kamra tal-Geology.